L-atleta Malti Fabio Spiteri wasal lura f'pajjiżna hekk kif temm b'suċċess mit-Taiwan Ultra Triathlon Deka fit-Taiwan fejn ikklassifika fit-tieni post ġenerali. It-tellieqa kienet ta' sfida għaliex l-atleti kellhom jgħumu 38 km, isuqu r-rota għal 1800 km u jġuġirja ta' kważi 430 km. Barra minn hekk it-tellieqa kienet titwaqqaf għal 24 siegħa minħabba l-maltemp qawwi imġiel miċ-ċiklun Fungwung li laqat lit-Taiwan. Minkejja dawn il-kundizzjonijiet Spiteri temm it-tellieqa f'229 siegħa fejn ikklassifika fit-tieni post ġenerali u l-ewwel mill-kategorija tal-età tiegħu. Crew ta' One News kien preżenti mal-wasla tiegħu f'Malta fejn ħal ewwel reazzjonijiet tal-atleta. Kelli rejs tajba ħafna mill-7 fuq quddiem. Miegħi kien hemm il-World Champion 5 darbit tal-Ultra Triathlon, ġifieri mbagħad għaddini l-aħħar jumej b'xi 30 km. It-tieni post tal-Malta, podium għal-Malta, dawn ir-races huma l-itqal races naħseb waħda mill-itqal races tad-dinja. Din l-isfida tagħmel parti minn Project 100, inizjattiva li nieda Spiteri bilan li jiġbor il-flus biex jgħin lix-shelters tal-annimali f'Malta.